From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Lum qegħdin anki nagħmlu t-tifkira ta' San Ġwan Battista de la Salle, illi għex fi Franza bejn is-seklu 17 u s-seklu 18. Ħadem ħafna fil-qasam tal-edukazzjoni, fil-fatt waqqaf kongregazzjoni magħrufa bħala l-Brothers de la Salle. U il-Papa Piju XII kien ħattru fil-1950 bħala l-patrun tal-edukaturi. Allura nitolbu mod speċjali llum dawk kollha li b'xi mod jew ieħor għandhom din il-ħidma fl-edukazzjoni. Biex nistgħu niċċelebraw kif ixraq din il-quddies eħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna nina li jista' kollox jaħfrinna dobietra jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, bi grazzja tiegħek li ma bħala aħna nistanew b'kull barka. Għatina li nwarbu li moddi tagħna u ninbidlu fi bnedmin ġodda. ħalli nitħejjew tajja passatna glorjuża tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien ikkundannaw lil Sużanna għal mewt. Imbagħad Sużanna bajta kbira qalet: Alla ta' dejjem, int li tara kull ma hu moħbi, li tkun taf b'kull ħaġa qabel ma sseħħ. Inti taf li dawn tawxida falsa kontra tiegħi. Ara, issa semmut u minn dak kollu li fil-ħażen tagħhom qalu fuqi jien m'għamilt xejn. U Alla sema t-talba tagħha. Huma sejrin bija għal-mewt, Alla qajjem l-Ispirtu Qaddis ta' daqsxejn ta' żagħżugħ jismu Daniel. U dan qabad jgħajjat u jgħid: Jien m'għandix ħtija tad-demm ta' din il-mara. In-nies kollha daru jħarsu lejh. Dan x'diskorsu tiegħek qalulu. U ħareġ f'nofshom u qal: Nista' Iżrael, daqshekk intom boloħ, tikkundannaw waħda minn uliet Iżrael bla ma tqisu xejn u bla ma tifittxu li tarfu s-sewwa. Erġgħu lura fejn isir il-ħaq, għax dawn tawn xhieda falsa kontrija. Minnu fih kulħadd reġa' lura u l-anzjani qalu lil Daniel: Ejja, oqgħod f'nofsna u għajdilna li għandek tajt. La darba Alla tak il-ġieħ ta' anzjan. Daniel qalilhom: Ifirduhom u beduhom minn xulxin ħalli narbilhom jien.
u firduhom minn xulxin. Daniel sejjaħ wieħed minnhom u qallu: Inti li xjaħt fi ħżunitek, sa fl-aħħar tnubietek tal-imoddi laħquk. Dawk it-tnubiet li għamilt meta kont taqta' sentenzi inġusti, meta kont tikkundanna nies bl-ħtija u teħles lil ħatja, meta l-mulej qal: Toqtolx lil minu bl-ħtija u l-bnedmin sewwa. Iva, għejdli ftit, jekk tassew rajta, x'siġra kienet dik li qbadthom taħta flimkien? U qallu: taħt is-siġra tad-deru. Qallu Daniel: sewwa, b'din il-gidba tiegħek ġibt il-ħsara fuq rasek stess, għax l-anġlu ta' Alla tġa għandu l-ordni mingħand Alla biex jiġi jaqsmek minn nofsok. Imbagħad lil dan warbu u ordna li jġibulu lill-ieħor. Qallu: ja nisa l-Kananin, u mhux mill-Lut, il-ġmiel għamxek u l-passjoni ħasritlek qalbek. Hekk kontu tġibu ruħkom mal-bniet ta' Iżrael u huma kienu jibżgħu minnkom u joqogħdu għalikom. Iżda waħda minn ulied Ġuda ma qaditx għal ħżunietkom. Għajdli mela, x'siġra kienet dik li qbadthom taħta flimkien? U hu wieġeb: taħt is-siġra tal-ballut. Qallu Daniel: sewwa, intu wkoll b'din il-gidba tiegħek ġibt il-ħsara fuq rasek stess. Hemm l-anġlu tal-Alla diġà qiegħed jistenna b'xabla f'idu biex iħanxrek minn nofsok, ħalli bekk jeqritkom it-tnejn. Imbagħad il-ġemma kollha għajtet bleħen wieħed u birku lill-Alla li jsalva lil min jittama fih. U l-koll daru għaż-żewġ tixjuħ għax bi kliemhom stess ikkundannaw lilhom infushom b'xhieda falsa li taw u għamlulhom bħalma huma bil-ħażen ta' moħħhom iridu jagħmlu lil ħaddieħor. U hekk imxew fuq il-liġi ta' Mosè u qatluhom. Dakinhar demm innoċenti kien salvat. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lillah. Salm responsorjali. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi flimkien. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqedni. Ħdejn l-ilma fejn istrieħ joħodni. Hemm u jrejjaqni flimkien. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Imexxini fit-triq tas-sewwa imħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wied mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni flimkien. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Inti tħejji mejda għalija quddiem l-dewwa tiegħi. Biż-żejt tidlikri rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli flimkien. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Miegħi iva jimxu t-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nagħmmar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj flimkien. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Jien id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu d-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qabad ikellem il-Fariżej u jgħidilhom: jiena id-dawl tad-dinja. Min jiġi warajja ma jimxix fid-dlam, iżda jkollu id-dawl tal-ħajja. Qalulu l-Fariżej: qiegħed tixed inta li kien nifsek mela x-xhieda tiegħek mhix minna. Weġibhom Ġesu: ukoll kieku kelli nixed jiena li għan nifsi, ix-xhieda tiegħi kienet tott, għax jiena naf minn fejn ġej u fejn sejjer. Imma intom ma tafux minn fejn jien ġej jew fejn sejjer.
Intom il-ħaqtakom tamluħ ta' bnedmin li intom, jien ma nagħmel ħaq minn ħadd. Imma kieku kelli nagħmel ħaq jien, il-ħaq tiegħi kien ikun sewwa għax jien minix waħdi, imma miegħi għandi l-missier li bagħtni. Issa fil-liġi tagħkom hemm miktub li x-xhieda ta' tnejn tot. Hemm jien li qiegħed nixheta lija nnifsi u hemm il-missier li bagħtni li wkoll qiegħed jixheta lija. Missierek fejnu staqsew? Weġibhom Ġesu, intom la lili ma tafu u lanqas lill-missieri. Li kieku kontu tafu lili, kontu tkunu tafu lill-missieri wkoll. Dan kollu Ġesu qalu fit-teżor u għaw jallem fit-tempju u ħadd minnhom ma qabdu għax is-sija tiegħu kienet għadha ma waslitx. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Dan huwa li tlabna fis-salm illum u għedna għalhekk li il-mulej li hu r-rajtana imexxina dejjem anki fil-mumenti mudlama tal-ħajja. U b'kuntrast mal-wiet mudlam hemm dan li jgħid Ġesu llum fl-Evanġelju meta jgħid jiena id-dawl tad-dinja. Dan huwa id-dawl li jgħinna fil-mumenti kollha tal-ħajja tagħna, imma speċjalment fil-mumenti l-iktar mudlama. Mill-bidunet il-Ġesu narawh bħala id-dawl. Niftakru meta kien ippreżentat fit-tempju u xmun ħadu f'derajh u qal dawl biex idawwa l-ġnus. U fil-bidu tal-Evanġelju skont San Ġwan, propju fl-ewwel versi, hemm fuq Ġesu li dan kien id-dawl li ġib biex idawwa l-ħajja ta' kull bniedem. Id-dawl jiddi fid-dlam imma dlam melbux. Xiġifieri Ġesu huwa d-dawl. Nifhmu dan meta aħna niftakru x'jagħmel id-dawl. Id-dawl jurina xemm. Jurina xemm madwarna, jurina r-realtà kif inhi. Bid-dawl ma nitfixklux. U d-dawl jurina wkoll it-triq minn fejn għandna ngħaddu. Mingħajr id-dawl inkunu f'periklu, inkunu f'riskju. U f'dan is-sens li Ġesu huwa id-dawl tagħna. Illa li Ġesu jurina ir-realtà kif inhi, propju bis-saħħa tiegħu nistgħu narfu x'hemm anke fina ir-realtà ta' ħajjitna imma wkoll madwarna. Imma mhux biss jurina r-realtà ma huwa wkoll id-dawl li jdawwa lit-triq tagħna. Jurina minn fejn irridu ngħaddu f'ħajjitna. Jurina x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. U għalhekk meta aħna naċċettawh tassew bħala d-dawl għal ħajjitna, ma tkunx biss li nifhmu li huwa d-dawl imma li l-ħajja tagħna imbagħad tkun tassew imwiezna minnu, tkun tassew immexxija minn dan id-dawl biex nimxu fit-triq tajba. U permezz tiegħu li aħna narfu pereżempju permezz ta' dan id-dawl li narfu l-verità mill-gidba, li narfu dak li hu sewwa minn dak li hu ħażin. Ġesu jgħid ħaġa oħra wkoll li importanti għalina meta ħares li d-dixxipli tiegħu f'mument minnhom u mbagħad qalilhom intom id-dawl tad-dinja. Għax ried illi dan id-dawl li huwa hu meta aħna naċċettawh imbagħad jgħinna biex aħna nkunu dawl għall-oħrajn
kemm hu sabiħ li aħna niftakru li għandna din il-missjoni li aħna nkunu tant qrib dan id-dawl li hu Ġesu li mbagħad nistgħu wkoll ngħinu lill-oħrajn fil-ħajja tagħhom billi nkunu dawl għalihom. Dawl għal kull min b'xi mod jew ieħor għaddej minn żminijiet mudlama, minn diffikultajiet fil-ħajja, dawl li jurihom it-triq it-tajba. Din hija t-talba li nixtieq nagħmel illum il-mulej għalina l-koll biex aħna narfuh bħala d-dawl għal ħajjitna u għalhekk naċċettawh dejjem ħajurina lil nfusna r-realtà ma wkoll it-triq minn fejn għandna nimxu u jagħtina l-qawwa biex nimxuha u bil-qawwa tiegħu bl-għajnuna tiegħu nkunu aħna bix-xhieda ta' ħajjitna bil-kelma ta' ġid dawl għall-oħrajn. Resqu issa it-talbiet tagħna lil Alla nagħmlu dan b'fiduċja kbira li jagħtina dak li huwa ta' ġid għalina kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkun tassew id-dawl li ddawwal il-ħajja tal-ġnus nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu mulej biex f'ħajjitna aħna dejjem naċċettawk ħalli tibdel il-qalb tagħna u tagħmilha tixbaħ lil tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbu għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Llum fit-tifkira ta' San Ġwan Battista de la Salle nitolbu għall-edukaturi kollha biex jarfu din il-missjoni sabiħa li għandhom u jistgħu jaqduha wkoll bl-istess spiritu li għallimna San Ġwan Battista de la Salle nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu wkoll għall-kongregazzjoni tal-Pradesta de la Salle li għandhom din il-missjoni speċjali mifruxa mad-dinja kollha, inkluż f'Malta, fl-iskejjel, fl-edukazzjoni, biex jistgħu jgħixu tassew dan l-ispirtu sabiħ b'sens ta' servizz ta' qadi ta' mħabba nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jiena mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment dawn l-aħħar jiem mulej ilqaħħom fih danek għat il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmulek illum żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina nitolbuk mulej li aħna niċċelebraw il-misteri qaddisa tiegħek nofrulek bil-ferħ ir-ruħ tagħna imnatfa bit-takis ta' ġisimna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddisa Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr.
għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmi kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek. Meta bil-qawwa tal-aġeb tas-salib sarħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu imsallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġel qaddisin kollha tiegħek infaħruk u ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħal kalċi reġarrat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana inti o salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wittaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Virġin Qazzo Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Ġwan Battista della Sala u l-qaddisin kollha, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamili magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-nubietna bħalma naffru minnu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslimu laqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Is-sagramenti tiegħek mulej jimlewna bil-barka u l-qawwa. Għamel bihom neħilsu dejjem il-ġibliet ż-żina tagħna u nimxu wara Kristu biex nersqu lejk bil-ħeffa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ġesu jibda is-sinjali tiegħu f'kuntest ta' mħabba, festa ta' tieġ, fis-sinjal li jagħmel li jibdel siġġarar mimlija sa' xfar bilma li ħafna, jibdel dan l-ilma f'inbit jagħtina sinjal li l-imħabba tiegħu hija kapaċi titrasforma il-mumenti li żjed ikkumplikati u l-mumenti li żjed diffiċli tal-ħajja tagħna. F'dan is-sinjal naraw wkoll messaġġ sabiħ u ta' gratitudni għal dak kollu li tagħmel il-Hospice. Aħna qegħdin hawn illum għaliex għall-grazzja tal-Alla Hospice Malta aċċettat din il-binja li hija patrimonju tal-Knisja f'Malta u trasformata xi ħaġa straordinarjament sabiħa u utli. Il-kura paljattiva waqt li tipprova taffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġieħ
hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija, ta' viċinanza u solidarjetà maħutna li qed ibatu. Jiena mbirek dan il-post biex ikun dan għadba l-ġenna fej kull min jersa hawnhekk jħossu stmat, maħbub u jħossu trattat dinjità kbira. Għana tana smat talbtana ħlesena u għafmana, glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għaliki smat talbtana Ġesu li twilet minnek li tikun bnidem bħalna. U Ġesu tijie jaffrinna dubitna, ħarisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kolla, specialment lil dawk li l-aktar għandhom bżon taħnina tijek. L-ewwel misteru minn tal-ferħ. Meta l-Anġlu Gabriel ħabbar il-sitna Marija għalila li kella tkun Alla. Missirna li inti fis-semawti taqdes ismeti ġi saltnatek ikolli tritint kif is-samajda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, ma kent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, ma kent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, ma kent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, ma kent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, ma kent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, ma kent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, ma kent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, ma kent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, ma kent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, ma kent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għaliki smat talbtana Ġesu li twilet minnek li tikun bnidem bħalna. U Ġesu tijie jaffrinna dubitna, ħarisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kolla, specialment li l-dawk li l-aktar għandhom bżon taħnina tijek. It-tieni misteru minn tal-ferħ. Meta sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-semawti taqdes ismeti ġi saltnatek ikolli tritint kif is-sama jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, ma kent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, ma kent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, ma kent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, ma kent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen.
Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dubitna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-irweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. It-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlem. Missirna li inti fis-smewiti ta' desismet tiġi saltnatek ikkulli tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil minnu ħaġi għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twieled minnek rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misterju minn tal-ferħ, meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smewiti ta' desismet tiġi saltnatek ikkulli tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik jismat tal-btana dak li twilet minnek li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrin ladnu bitna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Il-ħames misteru minn tal-ferħ. Meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-smewiti ta' desis tiġi saltnatek ikku li tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik jismat tal-btana Ġesu li twilet minnek li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrin ladnu bitna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek.
Slima lik sultana, om tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u tamatana. Slima lik li l-ek inajtu għalli xaħna t-turufnati u li teva. Li l-ek nitnedu, aħna li nibku nolfu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tana, dawar lejna dawk lajnejn tijek u tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament l-ġesu, frott imbirek tal-ġuf tijek. Oħanina, opija, oħelwa, Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa, missirna li inti fis-smewti tqaddis ismejti ġisaltnatek ikkuli tritin kif is-samek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u l-addaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni jammen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek merkent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem ammen. Għal-mejtin tagħna għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistruma fil-paċi. Ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistruma fil-paċi. Ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistruma fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missera ternalla. Ħenna lina. Eben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopa lina. Imqazza Alla. Itlopa lina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlopa lina. Om ta' Kristu. Itlopa lina. Om il-Knisja. Itlopa lina. Om tal-ħnina. Itlopa lina. Om tal-grazzja talla. Itlopa lina. Om muxebba. Itlopa lina. Om it-tama. Itlopa lina. Om li zjed safja. Itlopa lina. Om li zjed nadifa. Itlopa lina. Om bla teba. Itlopa lina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlopa lina. Om tal-aġeb. Itlopa lina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlopa lina. Om ta' min ħalaqna. Itlopa lina. Om ta' min salvana. Itlopa lina. Xebba kollok għaqal. Itlopa lina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlopa lina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlopa lina. Xebba kollok seta. Itlopa lina. Xebba kollok ħnina. Itlopa lina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlopa lina. Mera ta' qdusija. Itlopa lina. Tron tal-erf. Itlopa lina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlopa lina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlopa lina. Amara ta' kull grazzja. Itlopa lina. Amara ta' kull tiba. Itlopa lina. Warda mistika. Itlopa lina. Torri ta' David. Itlopa lina. Torri ta' Lavorju. Itlopa lina. Dar ta' Deb. Itlopa lina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlopa lina. Bib ta' sema. Itlopa lina. Kewba ta' filodu. Itlopa lina. Saħħa tal-morda. Itlopa lina. Ken tal-midimbin. Itlopa lina. Faraġġ tal-migranti. Itlopa lina. Faraġġ tal-imniktin. Itlopa lina. Għajnuna tal-insara. Itlopa lina. Sultana tal-anġli. Itlopa lina. Sultana tal-patriarki. Itlopa lina. Sultana tal-profeti. Itlopa lina. Sultana tal-apposti. Itlopa lina. Sultana tal-martri. Itlopa lina. Sultana tal-konfessuri. Itlopa lina. Sultana tal-verġni. Itlopa lina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopa lina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlopa lina. Sultana mtella s-sema. Itlopa lina. Sultana tal-Rosarium Qaddes. Itlopa lina. Sultana tal-familja. Itlopa lina. Sultana tal-paċi. Itlopa lina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Affrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, aħna nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen.
San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa itfa fl-aqwa fost il-tajja tas-sema, hekk bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra illi jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija ekket għedet il-fiduċja tagħha. Miek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, inti kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Atina l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Torrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalini. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. U Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisa u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek li semem għaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbierek li sem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka kbirhom Talla Marija Santisma, imbierka l-imqazza u Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tlok glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbierek San Giuseppe Parus Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.